bħala Unjoni Ewropea għandna miri ambizzjużi ħafna għall-ambjent ta' tibdil fil-klima u biex nħuqu dawn il-miri ovvjament irridu nużaw kull teknoloġija possibbli sabiex naslu fejn irridu. U bla dubju l-intelligenza artifiċjali hija dik it-teknoloġija li tista' twassalna sabiex nħuqu il-miri tagħna, però fl-istess ħin l-intelligenza artifiċjali għandha wkoll in-nuqqasijiet tagħha. Allura aħna rridu bħala Parlament Ewropew nipproteġu lil ħaddiema fejn jidħol l-intelligenza artifiċjali, nipproteġu id-data taċ-ċittadini Maltin u Ċin u Ewropej fejn tidħol l-intelligenza artifiċjali u nipproteġu wkoll l-ambjent. Għaliex ovvjament sabiex inti tuża l-intelligenza artifiċjali trid tuża ħafna enerġija u allura dak minnu nnifsu huwa ta' problema ta' sfida ambjentali. Però meta tqis kollox qegħdin naħdmu sabiex ikolna liġi illi tara li tindirizza l-bżonnijiet klimatiċi u ambjentali illi għandna bħala Unjoni Ewropea u bħala pjaneta u biex naslu għal dan bla bla dubju rridu l-intelligenza artifiċjali. Sew jekk qegħdin nitkellmu fuq l-użu effettiv tal-ilma fl-agrikoltura, jekk qegħdin nitkellmu biex ikolna binjiet construction illi jkun ħafna aktar ambjentali u allura illi jimxi u jnaqqas l-emissjonijiet tal-karbonju, kif ukoll jekk qegħdin nitkellmu dwar sistema ta' traffiku. L-intelligenza artifiċjali tista' tgħidilna x'tip ta' toroq u infrastruttura jkollna bżonn fis-soċjetajiet tagħna u allura rridu nilħu dan il-bilanċ sabiex nimxu l-qudiem sabiex nilħu l-miri tagħna fil-waqt li fl-istess ħin nipproteġu l-ħaddiema u ċ-ċittadini mill-intelligenza artifiċjali.